Le, mhijiex borża ta' drab mimlija ħelu. Ma daqqatajn il-borża ta' Ġuda tidher simili ħafna tal-qassata, iżda imawula minn irkotta ħelwa u ftit lewsu ċirasa għat-tiżin. Din hija tradizzjoni antika li llum hija marbuta primarjament mar-raħal tax-xara f'Għawdex u fil-fatt wieħed isibha wkoll bħala l-qassata tax-xara. Kruta One News żar il-fabbrika ta' kumpanija lokali li qed taħdem il-ħelu għas-sodalità ta' San Bastjan f'Ħal Qormi, fejn qalb il-furnati friski li jaqsmulek qalbek rajna il-proċess awtentiku illi bihom isir dan il-ħelu. Chris Camilleri, rettur tas-sodalità u li għamel riċerka fuq il-borża ta' Ġuda, spjega li kollox beda minn ideja biex inġabru fondi għas-sodalità stess, iżda rridu tradizzjoni kemm xejn differenti għal dan. Spjeganna li l-borża ta' Ġuda kienet tittikel f'ħatt il-palm, meqjusa l-ewwel festa illi tibda it-traġitt tal-ġimgħa mqazza. Huwa l-ewwel weekend li jibda il-mixja sal-ġimgħa l-kbira u eventwalment ħadd-tilgħid. U kienu jittieklu wkoll anke f'diversi kunventijiet kien hemm tradizzjoni li fl-ikla tal-ofsinhar f'ħames ix-xirka kienu jittieklu wkoll peress li hija l-festa tas-saċerdozju kienu jiġu konsumati anke sal-ofsinhar għax imbagħad jibda s-sawm ta' ħames ix-xirka. Għal dan, is-sodalità issieħbet ma' kumpanija lokali biex isir ix-xogħol fuq il-ħelu u dawn jinbijaw. Is-sodalità diġà qed tieħu l-ordnijiet mill-pubbliku għall-borża ta' Ġuda u s'issa kien hemm rispons sodisfaċenti. Tkellimna ma' diretturi u nirringrazzjawhom minn hawn lill-kumpanija Maple aċċettaw u kkoperaw ħafna magħna u qed jaħdmulna dan ix-xogħol. Qed niġbru l-ordnijiet tagħhom voldieri minn fuq il-paġna tal-Facebook tas-sodalità u sabiex kollox ikun safe qed nagħmlu id-deliveries ukoll.